Il-ħidma sfiqa tal-Fondazzjoni għal Servizzi ta' Ħarsien Soċjali l-FSWS waslet biex naqsu bin-nofs l-ordnijiet ta' ħarsien fil-familji Maltin u Awċin. Għal dan il-Kap Eżekuttiv tal-Fondazzjoni Alfred Grixti fema dan l-istazzjon spjega li huma primarjament jaraw li jedukaw u jsaħħu l-familji fis-soċjetà Maltija. Pereżempju jekk aħna nieħdu l-qasam tal-protezzjoni tal-minuri, il-child protection. Nikkalkulaw li kieku ma kienx hemm dan is-servizz, kieku l-care orders flok ħarġu 100 kienu joħorġu 150, ġifieri jisu in-numru ta' care orders li kien hemm kien jiżdied b'50%. Dan ħareġ propju f'konferenza tal-Aġenzija tas-Servizzi Terapeutiċi u tal-Komunità fih dan l-FSWS fejn ġew ippreżentati l-ħsibijiet ta' persuni li jagħmlu użu mis-servizzi ta' terapija tal-familja fost oħrajn. Ingħatat ħarsa wkoll lejn il-proġetti li jsiru mal-komunità u kif dawn jaħdmu favur kwalità ta' ħajja aħjar għall familji u l-komunitajiet mibnija fuq is-sissien ta' żvilupp soċjali sostenibbli. Il-Ministru għall-Familja, Drittijiet tat-Tfal u Solidarjetà Soċjali Michael Falzon qal li l-istrutturi soċjali għandhom ikunu preparati għal sfidi ġodda. Eżempju ewlieni ta' dan huma l-effetti li qed iġġib magħha l-pandemija COVID-19. Dwar dan il-Ministru Falzon faħħar is-sem tal-FSWS għal mod kif qed isservi ta' spalla għal persuni li qegħdin ibatu mis-solitudni. L-FSWS tagħmel ħidma jingħid verament essenzjali fil-soċjetà tagħna. Kull soċjetà għandha l-issues soċjali tagħha. U rid ikollok, anzi dover tagħna illi nagħtu l-għajnuna barra fid-diversi formi illi jeżistu. Dan huwa xi ħaġa li mhux biss l-FSWS tagħmlu, imma anke aħna bħala amministrazzjoni nemmnu li wieħed mill-għan. Dan forsi l-għan iktar prinċipali għandu jkollna hija li nsaħħu l-ġustizzja soċjali. Il-Ministru Falzon żied jgħid li kulħadd għandu rwol fis-soċjetà u dan il-ħsieb għandu jissarraf f'bażi aktar soda ta' ġustizzja soċjali fil-qalb tal-komunità.